Kien imħabbar programm ta' 100 miljun euro li lan tiegħu huwa li jsaħħaħ is-sigurtà interna ta' pajjiżna. Għalhekk permezz ta' dan il-programm se jkompli jsir iktar investiment fil-korpi dixxiplinati f'pajjiżna fuq qudiemnet ir-riżors uman, it-tamir u l-intelligenza. Dan il-programm kien innegozjat ukoll mal-Kummissjoni Ewropea fid-dawl li 75 miljun euro minn dawn il-fondi huma fondi Ewropej. Meta tnieda dan il-programm, id-Deputat Prim Ministru Louis Grech qal li l-programm huwa maħsub biex il-forzi tal-ordni f'pajjiżna ikomplu għaddejjin bil-ġlieda tagħhom kontra t-terrorizmu u l-kriminalità kif ukoll l-isfida tal-immigrazzjoni. Fatt li qed nagħmlu fondi biex ikun hemm ħarsin iktar ta' pajjiżna għandek il-fondi huwa mqassam biex jgħin lill-pulizija u l-awtoritajiet oħra li għandhom x'jaqsmu mas-sigurtà fuq il-frontieri, fuq il-kontra l-kriminalità organizzata, fuq il-sorveljanza. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borch spjega kif dawn il-fondi kopru l-perjodu 2014-2020, tant li l-ewwel sejħiet se joħorġu kmieni s-sena d-dieħla. Borch fakkar ukoll li dan il-programm isaħħaħ inizjattivi li diġà ttieħdu fl-aħħar snin. Fil-programm aħna flimkien mal-Kummissjoni Ewropea ħsibna sabiex ninkludu ċertu interventi partikolari, pereżempju x-xiri tat-tielet helikopter. U allura qed naraw li fl-aħħar sentejn u nofs l-armata tkun xtrat 3 helikopters fejn qabel ma kellix minn dawn it-tip ta' infrastruttura biex tagħmel sorveljanza. Hemm ukoll pereżempju tagħmir fil-control room tal-Pulizija kif ukoll anke relatati mas-sezzjoni li taħdem fuq l-esplussivi ġewwa Forzi Armati ta' Malta.